Kapitlu 14. F'dawk il-jiem fl-art ta' Sinar kien hemm raġel għaref li kellu fema fil-erf kollu u ta' sura sabiħa. Imma kien fqir u batut. Ismu kien Rikajon u daħħala sew f'rasu li jieħu ħsieb tiegħu innifsu. U qataħħal jimur l-Eġittu għand Ożwiri bin Anon, sultan tal-Eġittu, biex juri l-erf tiegħu lis-sultan, biex bekk forsi jsib favur f'għajnejh u jollih u jagħtih manteniment. U hekk għamel Rikajon. U meta Rikajon wasal l-Eġittu staqsa lill-abitanti tal-Eġittu dwar is-sultan. U l-abitanti tal-Eġittu għalulu id-drawwa tas-sultan tal-Eġittu, għax f'dak iż-żmien kienet id-drawwa tas-sultan tal-Eġittu li kien imur għal palazz irjali tiegħu u jarawh barra ġurnata waħda biss fis-sena. U wara s-sultan kien imur lura fil-palazz tiegħu biex jeqpa' hemm. U fil-jum meta s-sultan ħareġ u ta' ġudizzju fl-art. U kull min li kellu xi kwistjoni ġie quddiem is-sultan dakinhar biex iwassal il-petizzjoni tiegħu. U meta Rikajon sema bid-drawwa fl-Eġittu u li hu ma setax imur quddiem il-preżenza tas-sultan, huwa tnikket ħafna u kien imdejjaq. U fl-għaxija Rikajon ħareġ u sab dar f'ħerba li qabel kienet dar fej kienu jaħmu fl-Eġittu. U għatem il-lejl kollu b'qalb mimlija imrar u makus bil-ġuħ. U ma setax jorqod. U Rikajon ħaseb bejnu u bejn ruħu x'seta jagħmel fil-belt sakemm is-sultan kellu jidher. U kif seta jmantni lilu nnifsu hemmhekk. U bakkar filgħodu u mexa mal-madwar u fit-triqtu iltaqa' ma' dawk li jbiegħu il-ħxejjex u l-varjetà ta' kull xorta ta' żerrija li bihom kienu jfornu lill-abitanti. U Rikajon xtaq li jagħmel l-istess biex jikseb manteniment fil-belt, imma ma kienx imdorri bid-drawwa tal-poplu u kien bħal wieħed għama f'nofshom. U mar u akkwista ħxejjex biex jibieħhom għall-manteniment tiegħu. U l-marmalja nġabret madwaru u waqqgħu ħaċċajt u ħadulu l-ħxejjex tiegħu u ħallewh b'xejn. U qam minn hemm b'qalb mimlija mrar u talaq jokrob id-dar fej kienu jaħmu fej kien baqa' l-lejl ta' qabel kollu. U raqat hemm it-tieni lejl. U dak il-lejl qed jirraġuna bejnu u bejn ruħu kif seta' jeħles lilu nnifsu mill-ġuħ. U fassal pjan kif jaġixxi. U bakkar filgħodu u aġġexxa b'mod inġenjuż u mar kera 30 raġel b'saħħithom mill-marmalja. Iġorru f'idejhom l-għodot tal-gwerra tagħhom u mexxihom sa fuq is-sepulkru Eġizzjan u poġġihom hemm. U kmandhom billi qal: hekk jgħid is-sultan, saħħu lilkom infuskom u kunu rġiel qalbenin u tħallu lil ħadd jidfen hawn qabel ma jingħataw 200 biċċa fidda u mbagħad jistgħu jidfnu. U dawk l-irġiel għamlu skont l-ordni ta' Rikajon lill-poplu tal-Eġittu għal dik is-sena kollha. U fi żmien 8 xhur Rikajon u l-irġiel tiegħu ġabru rikezzi kbar ta' fidda u deheb. U Rikajon ġab kwantità kbira ta' żwiemel u annimali oħra u kera aktar irġiel. U tom żwiemel u ma baqgħu miegħu. U meta dawret is-sena, fi żmien meta s-sultan ħareġ fil-belt, l-abitanti kollha tal-Eġittu inġabru flimkien biex ikellmuh dwar il-ħidma ta' Rikajon u l-irġiel tiegħu. U s-sultan ħareġ fil-jum appuntat u l-Eġizzjani kollha marru qudiemu u talbuh bil-ħniena waqt li qalu: Jalla s-sultan jgħix għal dejjem. X'inhi din il-ħaġa li għamilt fil-belt lil qaddejja tiegħek li ma tħallix ġisem mejjed jindifen qabel ma jingħataw tant fidda u deheb? Qatt kien hemm xi ħaġa simili fl-art kollha minn żmien is-slaten ta' qabel? Iva wkoll minn żmien Adam? Sa din il-ġurnata
li l-mejtin ma jindifnux għal-ħlas fiss. Aħna nafu li jidrawwa ta' slaten li jieħdu taxxa kull sena mingħand il-ħajjin, immint mhux biss għamil dan, imma jum wara l-ieħor int trid taxxa mingħand il-mejtin ukoll. Issa, o Sultan, ma nifilħux aktar għal dan, għax il-belt kollha hija rvinata minħabba din l-affari u int ma tax b'dan. U meta s-Sultan sema dak kollu li qalu inkorla ħafna. U xel bilada bġo fih minħabba din l-affari, għax ma kienx jaf xejn dwara. U s-Sultan qal, min u fejnu dak l-sogra li jagħmel din il-ħaġa ħażina fl-art tiegħi mingħajr il-kmand tiegħi. Żgur li intom ħatajduli? U huma qalulu dwar l-emejjer ta' Rikajon u l-irġiel tiegħu. U xel is-Sultan bil-adab u ordna biex Rikajon u l-irġiel tiegħu jinġibu quddiemu. U Rikajon ħa madwar 1000 tfal, subbien u bniet. U libbisom bħarir u rakmu u tellaħħom fuq iżwiemel u batom lis-Sultan permezz tal-irġiel tiegħu. U ħaw kol kwantità kbira ta' fidda u deb u ħaġar prezzjuż u żiemel b'saħħtu u sabiħ bħala rigal lis-Sultan. U ġibihom quddiem is-Sultan u baxxa rasu lejn l-art quddiemu. U s-Sultan, il-qaddejja tiegħu u l-abitanti kollha tal-Eġittu staġbu għall-emejjel ta' Rikajon. U raw l-għana tiegħu u r-rigal li ju kien ġab lis-Sultan. U dan oġob ħafna lis-Sultan u staġeb biha. U meta Rikajon għad quddiemu, is-Sultan staqsih dwar l-emejjel tiegħu kollha. U Rikajon tkellem kliem meqjus quddiem is-Sultan, il-qaddejja tiegħu u l-abitanti kollha tal-Eġittu. U meta s-Sultan sema l-kliem ta' Rikajon u l-erf tiegħu, Rikajon sab favur f'għajnejh u intlaqab favur u tjubija mingħand il-qaddejja kollha tas-Sultan u mill-abitanti kollha tal-Eġittu. Minħabba l-erf tiegħu u d-diskors eċċellenti u minn dak il-moment ħabbewh bil-kbir. Is-Sultan wieġeb u qal li Rikajon, ismek ma jkunx aktar Rikajon, imma Farun ikun ismek, billi rid taxxa mingħand il-mejtin u hu semmih Farun. U s-Sultan u s-sudditi tiegħu kienu jħobbu lil Rikajon għall-erf tiegħu. U konsultaw lill-abitanti kollha tal-Eġittu biex jagħmluh perfett taħt is-Sultan. U l-abitanti kollha u l-orrif tal-Eġittu għamlu hekk u saret liġi fl-Eġittu. U għamlu lil Rikajon Farun perfett taħt Ożwiri, Sultan tal-Eġittu. U Rikajon Farawn ħakem fuq l-Eġittu, jamministra kuljum ġustizzja lill-belt kollha. Imma Ożwiri s-Sultan kien jiġġudika l-poplu tal-pajjiż darba fis-sena, meta kien joħroġ biex jidher. U Rikajon Farun ħataf bil-makakkerija l-amministrazzjoni tal-Eġittu u rrid taxxa mingħand l-abitanti kollha tal-Eġittu. U l-abitanti kollha tal-Eġittu kienu jħobbu ħafna lil Rikajon Farawn. U huma għamlu digrit li jsejħu kull sultan li jkunu jsaltnu fuqhom u nisilhom fl-Eġittu Farawn. Għaldaqstant, is-slaten kollha li saltnaw fl-Eġittu minn dakinhar il-qudiem kienu jissejħu Farawn sal-lum.